Ninsabu fil-showroom ta' Vision Line Market Center li tinsab fi Bsajla Street Birkirkara. Endawrukom ftit ma' din ix-showroom ħalli tkunu tistgħu taraw kemm hawn affarijiet li huma affarijiet bżonjużi kemm għad-dar tagħna mill-kċina kif ukoll f'diversi kmamar oħra, kif ukoll affarijiet li huma bżonjużi għalina personali fejn tidħol bżbuħija u fejn tidħol ukoll id-dera tagħna. Wieħed mill-iktar prodotti li nistgħu ngħidu li dan l-aħħar sar verament popolari huwa il-halogen oven. Il-halogen oven huwa ekonomiku immens għalkemm jaħdem bid-dawl. Huwa halogen, allura ma jkunx qed jaħlilek ammont kbir ta' dawl, huwa prattiku immens, speċjalment dawk kollha li jaħdmu u jkunu jridu jagħmlu dik l-ikla bnina u kemm jista' jkun li ssir fi ftit ħin f'inqas konsum. Hawnhekk insibu l-halogen oven kemm tal-JML kif ukoll tal-New Life. Diversi prodotti oħra bħal vacuum cleaners, għandna hand vacuum cleaners, kif ukoll vacuum cleaners kbar. Insibu wkoll radios jew inkella dawk l-electrical rechargeable torches. Insibu d-DVD player, hawnhekk nista' ngħidilkom għandna waħed mid-DVD players li huwa prezz attrajenti immens. Pereżempju dan huwa biss 55 €, però nista' ngħidilkom li dan id-DVD player ittieħ xittieħ żgur sa taraħ. Insibu wkoll oġġetti adattati għall-irġiel. Tajb li ngħidu li Vision Line Market Center jieħu ħsieb ukoll li jġib prodotti li jorqtu lill-irġiel bħalma huma diversi għodot, insibu wkoll fejn jidħlu l-karozzi tagħna, pompi, air pumps u tant affarijiet oħra li żgur l-irġiel huma familjari magħhom dawn l-affarijiet. Insibu wkoll il-telefons tal-marka Ġipas hawnhekk hawn selezzjoni sħiħa varjata ta' dawn il-prodotti kif għattilkom il-Vision Line Market Center huma l-importaturi ewleni ta' din il-marka Ġipas li toffri range kbira u sabiħa. F'din il-parti tal-din ix-showroom hawnhekk qegħdin naraw pizza maker, electric buck killer, blenders, grinder, dawk il-kontenituri li jistgħu jżommulek l-ikel kemm sħun kif ukoll kiesaħ, insomma qegħdin naraw għażla sabiħa ta' prodotti differenti. Teb li ngħidilkom ukoll li f'dawn il-ġranet ta' festi din ix-showroom sa tkun miftuħa apparti il-ħinijiet normali jiġifieri ta' kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa mid-9 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija, inkluż is-sibt kif ukoll dawk il-ġranet ta' festi. Il-ħdud se nkunu miftuħin mid-9 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar. Vision Line Market Center ta' Bsajla Street Birkirkara.